L-20 ta' Jannar fuq il-faċċata tal-ħarġa tal-ħadd, il-Gazzetta Malta Today tiżvela dak li huwa wieħed mill-ikbar skandli ta' korruzzjoni tal-aħħar snin. F'dawk il-jiem kien stabbilit ukoll li l-eks-President tal-Partit Nazzjonalista Frank Portelli kien ilu li tkellem dwar il-korruzzjoni fix-xiri taż-żejt mill-Ene Malta sa mill-2009, filwaqt li sar magħruf li diġà kienet saret investigazzjoni mill-Kummissjoni kontra l-Korruzzjoni dwar ħlas ta' commissions lil Frank Sammut, l-ewwel persuna implikata fl-iskandlu. 3 ijiem wara li l-Gazzetta Malta Today ippubblikat l-ewwel dokumenti brabta ma' dan l-iskandlu, il-Prim Ministru Laurence Gonzi kien iddikjara ma' One News li huwa ma kien jaf b'xejn u li ħadd qabel ma kien kellmu dwar dan l-iskandlu. Inti bħala Prim Ministru meta sirt taf l-ewwel darba b'din il-kwistjoni jekk hux bl-artiklu tal-Malta Today jew le? Ma ġie ħadd ikellimni li qal li kienu jaf b'dan qabel ma ħarġet fuq il-Malta Today, sirt naf b'din fl-aħbar li ħarġet. Iżda 3 filgħodu 4 ġimgħat biss wara, meta affaċċjat mistoqsija dwar kif sentejn ilu xi ħadd mis-servizz sigriet kien fil-fatt kellem miegħu dwar dan l-iskandlu, Laurence Gonzi ma ċaħadx dan. Il-Prim Ministru fis-sajf tal-2011, membru tal-Security Services, rrid jgħaddilek informazzjoni rigward ix-xiri taż-żejt ta' George Farrugia. U inti kontatlu biex jgħaddi l-informazzjoni lill-Kummissarju tal-Pulizija. Għalfejn inti qatt ma semmejt dan il-fatt u qatt ma ammettejt li kont taf bel-każ fis-sajf tal-2011. Jiena dejjem sostnejt pubblikament li kull meta kelli xi informazzjoni dejjem irreferejthom direttament lill-Kummissarju tal-Pulizija għaliex huwa id-dover tal-awtoritajiet kostituzzjonali f'pajjiżna li jerfgħu r-responsabilità ta' investigazzjoni għandhom il-poteri li l-liġi tagħtihom li ma tagħtix il-ħaddieħor biex jagħmlu l-investigazzjonijiet u d-dover tiegħi dejjem hekk qdejtu billi kull rapport li daħalli kien x'kien u ġej minn fejn ġej għaddejtu lill-awtoritajiet kompetenti. Fis-sajf tal-2011 kont taf dal-fatti? Grazzi, weġġi. Wara din l-aħħar dikjarazzjoni qed ikomplu jqumu mistoqsijiet serji dwar meta fil-verità Laurence Gonzi sar jaf l-ewwel darba b'dan l-ikbar skandlu ta' korruzzjoni fl-aħħar snin, jekk hux xahar biss ilu jew inkella sena u nofs ilu.